Il-ħadd l-4 ta' Novembru se jibqa' mfakkar bħala il-ħadd tiswed għal Gżira Awċija. 3 splużjonijiet erdu parti mill-kumpless tan-nar tal-Qalb ta' Ġesu Fontana Brothers fl-Arb illi tinsab viċin il-Kappella ta' San Dimitri. Splużjoni illi ħalliet 4 vittmi. Kmieni it-tnejn filgħodu issuktat it-tfittxija għal raba' persuna illi għadha ma nstabitx f'din it-traċedja fil-kamra tan-nar tal-Arb. Kif tistgħu taraw warajja il-ħerba sħiħa illi ħallew 3 splużjonijiet li seħħew il-ħadd wara nofsinhar. Splużjonijiet illi ħallew 4 vittmi, 3 katavri diġà instabu fil-waqt illi għadha għaddejja wkoll it-tfittxija għal raba' persuna. L-isplużjoni tal-ħadd seħħet tal-ħabta ta' l-4:15. L-ewwel vittma li nstab ġie identifikat bħala George Gatt ta' 55 sena mill-Fontana, il-license C tal-Kamra, u madwar 20 minuta wara instab Joseph Cini ta' 75 sena mill-Fontana wkoll. Siegħa u kwart wara l-isplużjoni instab Brian Portelli ta' 25 sena minn Nadur. Bl-isplużjoni Portelli jittajjer mal-200 metru il-bogħod u instab taħt siġar tal-palm u ġie identifikat miċ-ċintorin abjad tal-qalzijiet. Permezz tal-Pulizija u l-membri tal-Protezzjoni Ċivili, it-tnejn filgħodu it-tfittxija saret firxa iktar il-bogħod mill-kmamar. Kienu għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu madwar siegħa u nofs wara illi jinstabu iktar fdalijiet ta' persuna illi kif għedna il-persuna għadha ma tistax tiġi identifikata iżda jidher illi dawn il-fdalijiet jistgħu jkunu tar-raba' persuna illi għadha nieqsa. B'din is-sejba ġiet informata l-Maġistrat Josette Demicoli illi waslet ftit tal-ħin wara fuq il-post u ftit wara il-vettura tal-mejtin. Wara konsultazzjoni li aktarx il-fdalijiet huma tar-raba' vittma, ittieħdet id-deċiżjoni li t-tfittxija tieqaf għal-ħabta tal-11:30 ta' 2 filgħodu. Tfittxijiet se jifqu. Jiġifieri sakemm kellna l-konferma illi r-raba' persuna huwa dak li hu se nifqu hawnhekk. Se nagħmlu tfittxija oħra issa minħabba materjal splussiv li jista' jkun ta' periklu għan-nies barra mill-perimeter tal-Kamra tan-nar. Sentejn wara illi f'daw l-istess akwati splużjoni ta' kumpless tar kienet ħalliet 6 persuni mejta, traċedja oħra fis-sigħat illi għaddew din id-darba 4 vittmi. Għal darba oħra in-nar tal-ajru iħalli traċedja hawnhekk ġewwa l-Arb Għawdex. Kif tistgħu taraw dak illi baqa' hija biss ħerba illi ħalliet din l-isplużjoni. Brendan Pisani għal One News mill-Arb Għawdex.